L-ilma huwa essenzjali għall-ħajja tagħna, iżda r-riżorsa tal-ilma qed tibda tkun skarsa. It-tibdil fil-klima iwassal għal nuqqas ta' xita u dan qed iħalli effetti xejn sbieħ għall-bdiewa li qed isibuha diffiċli fil-produzzjoni tal-ikel u l-inbit. Dwar dan il-fenomenu Malcolm Borge, deputat direttur tal-Istitut tax-Xjenza Applikata, esprima tħassib tiegħu dwar l-ilma tal-pjan. L-ilma tal-pjan li huwa s-sors prinċipali fis-settur agrikolu għall-ilma tat-tisqija qed isir iktar milaħ u allura l-kwalità tiegħu mhijiex tajba biżżejjed ħafna drabi biex jitkabbru l-uċuħ tar-raba. Fl-istess ħin irridu niżguraw li l-bdiewa tagħna ikomplu ikabbru l-ikel minħabba li dan għandu valur strateġiku għal pajjiż tagħna. Il-proġett ta' 3 snin b'finanzjament ta' 960,000 euro fondi Ewropej għandu l-mira li ħarreġ letturi tal-MCAS uffiċjali fid-Dipartiment tal-Agrikoltura. Taħriġ li se jsir ukoll minn esperti barranin. Ir-riċerka se tkun qed toffri wkoll soluzzjonijiet aħjar lill-bdiewa dwar kif se jużaw l-ilma. Fuq dan il-proġett l-MCAS qed tikkollabora ma' 7 entitajiet oħra barranin bħal Cranfield University fir-Renju Unit u Polytechnic University of Catalonia fi Spanja. Aktar minn hekk, Malcolm Borge spjega kif bħala parti mill-proġett ser issir Summer School bejn l-4 u 7 ta' Settembru dwar l-użu tal-ilma li għalija jista' jattendi kulħadd. Fuq l-imluħa fl-ilma u kif tista' tagħmel użu tal-ilma miegħek fl-agrikoltura, fuq aspetti ġenerali ta' kif għandek timmaneġġja l-ilma fuq il-farm mod aħjar. L-għan ta' dan kollu huwa li ikonna nies biżejjed f'Malta kompetenti biżejjed biex iħarġu u jgħalmu lill-bdiewa tagħna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Avaris Bartolo awgura lill-MCAS tal dan il-proġett importanti. Spjega kif il-pass li jmiss u l-riċerka li tinkiseb tmur direttament għand il-bdiewa permezz ta' programm ta' edukazzjoni tul il-ħajja għall-bdiewa.